Il-Partit Nazzjonalista ma norax estensjoni ta' żmien biex jissottometti l-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-Malta Today żvelat kif wara li l-Partit Nazzjonalista baqa' ma sottomettix lill-Kummissjoni Elettorali il-kontijiet finanzjarji għas-snin 2021, 2022, 2023 u r-rapport tad-donazzjonijiet tas-snin 2022 u 2023 fuq l-2021 kien ingħata estensjoni sal-4 ta' Wissu li għadda. Tleġġimat wara issa u magħruf li l-Partit Nazzjonalista lanqas l-estensjoni li ngħata għas-sena 2021 baqa' ma onora minkejja dikjarazzjonijiet pubbliċi tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li l-Partit Nazzjonalista se jonora l-obbligi legali tiegħu. Il-Malta Today fakret kif il-Partit Nazzjonalista kien injora lill-Kummissjoni Elettorali 5 darbiet għal notifiki li ntbatulu biex jirregola ruħu. Biex issa t-total tela għal 6 darbiet li l-Partit Nazzjonalista injora lill-Kummissjoni Elettorali meta lanqas l-estensjoni li ngħata issa ma onora. Protest ġudizzjarju kien fetħu wkoll aktar kmieni din is-sena dak iż-żmien il-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard u Marija Saravella li talbu biex il-Partit Nazzjonalista jirregola ruħu mal-liġi. Il-Partit Nazzjonalista għandu wkoll estensjonijiet oħra biex jissottometti dak mitlub bil-liġi favur trasparenza fil-finanzjament tal-partiti għas-snin 2022 u 2023. Kemm ilu kap Bernard Grech għal sena sħiħa il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma ppreżenta l-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu bil-kap iġib skużi differenti fosthom li ma sabx awditur. Li l-Partit Nazzjonalista tisib diffikultajiet biex isib il-professjonisti kellu jammettija Bernard Grech innifsu wara li kien gideb u qal li l-kontijiet preżenthom xi ħaġa li ma kinitx minnha. Kun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur.